bħal marajna l-30 ta' Balzani il-Migi iħallina. mill-lowel statistika. 24 rebħa għal Barzak kontra 38 għal Turbulence, 3 dro kontra 9, 17 telfa kontra 14 telfa, goal difference ta' minus 2, goal difference eh, 97, 7 design ballun għal Turbulence, 44 partita għal Barzak u 61 partita għal Turbulence. Il-prediction il huwa iktar isu minna ħatal tan li jazbu li l-loba u it's all predicted, predicted to go minna ħata terbi uh, li, min da li, li dan għal-predizjoni miexi, il Skont informazzjoni li ġbarn ovvjament minn daw kolla li huma dilettanti tal-BOVI Premier League, nfakrukom li dan il-konfront min ser jirbaħ jela pada kontra mosta minn daw it-tnejn minn ser jitlaf kollu jarana minn fuq it-television kif konna ngħidu fi żmien il-World Cup. Specialment ħafna drabi lej l-Ingliżi li ngħidu li jarawha minn fuq il-television biss. Però jistgħu live ukoll. Jistgħu live, qegħdin hawnhekk fit-teatru tal-Università l-qadima il-Belt Valletta, u hekk issa il referijati jagħti t-tisfira li jisaffar il-bidu tal-ewwel leg tal-aħħar żewġ partiti li ser naraw fil-programm tal-kwarti tal-finali tal-BOV i Premier League. U fil-fat, issa mill-ewwel qegħdin naraw fejn il birker l-qegħdin jilagħbu bil kuluri

Pelea wek għal Santa Lucia, N-fakrukum li Santa Lucia huma rappresentati mill player Turbulence, Turbulence li huwa il-coach ta' Turbulence huwa Shane Hlif Christian li huwa rebbieħ tal ewwel zoċ edizjoni tal-kampjonat BOV i Premier League, Turbulence li huwa kolli sorpriza li jiet għawek jikkumbatti biex jara jiqpax fil-losers bracket, jowin kella jħalli naddar u Barzakli li għal kem huwa player forsi relativament ġdid għal dan il-kampjonat, però mhuwiex player li wieħed ovvjament jarmi għal kif qed naftit ilu, rajna l-predizzjonijiet bażati ovvjament minn informazzjoni li ġbarna minn dawk kollha li jsegwu l-kampjonat, però kif rajna llum pratikament ftit kienu l-predizzjonijiet. Tajbin, ħan idwek. Ekku, ekku, u għawek fatti raħu mfatti l-loba solita ta' ta' Terbri ta' Ġaluka, dak il-possession -il play, jilla bil-mod javanza bieċa bieċa nara pelles, bil fil kaxxa u jieġi interċetta ta' tajf minn Ruben Dias. U il-barza kenti għoddu tajja palessa, barza kandu l-opna ektar fast, forza ektar fluid, da' kien ħafna one passes, long passes, kifet naraw, għanna l-imbappe mal-ġempet jiġri għandu għajnuna jiprofa da' rastiko imma ġwa konservatajb. U jgħadda pass ħazin jieġi għal corner ċertu għazzjoni jiet l-lum jina neppa li pratikament backpass, pero backpass kompletament għazina kif ba'si direttament tal-corner. Pero l-ballon għal-darbohra jawek jirġa juħroġ ballon għu ta' corner favur il-team ta' Birkir Kara. U d-dirta' kruz balli jgħamel Le, ovvjament, ġifiri d-dana. Anka l-players su kollu ġifiri Affariet li jidġu da aħna ovjament natu l-kommentana blabda lebda preġudizju għal ballun li Birker kara. U biex jena mizzewweċ ġviri il-maram let, zbal, zgur, ġviri jazin. Zbali jisiru zgur. Sana Ronaldo, għasem il-ġawa, xut ma jil għata il-defensur. Ballun emmek jahbat ma d defensur sana il-kontrattak għal Santa Lucia, Viera, jilab il-burfu, Hakimi, Hakimi, lej Ronaldo, Ronaldo jieqa, Fiexbet il-ballun lura, jilab il-ballun lura lej Viera, Viera jisip il-gullit, gullit jitfa ballun udim lej Ronaldo, Ronaldo, pozizjoni perikoluza jidur, jitfa l ballun bro jantiċi pata jieb emmek Hakimi, tista tejt alla ħaris ma Hakimi għax kienet kun per ferm l-azzjoni, għak fil-ballun

Daq xej, miexin impossible kienet li għaddi dak il-ballun Marquinhos kemmi mattar saħi xuj aflazzjoni. flazzjoni Ikompro l blazzjoni Santa Lucia ballun fin lej Gullit, gullit jifittax il-pele, pele id jidur Jidur emmek pero jir nesċiluċa prova jammel dik il-finta Bix jidur bej jizzoċ players pero sta il-gullit Jitfa ballun lej pele, pele jann araw jikux xaj jitfa maċċaluk lej Deċidi lej Ronaldo, gullit u jixxut ja gullit emmek Raxseb Kien offside, pero Ma affxek skurjaħx ggulit il-lum. Le. Le, oġe, kini l low il-gow ta' gulit. Ronaldo mbappe bie skurjaħ u l-lum, ħat izjed, oġe da' a'taraz ta' ta' margien jaz. E, u veniċ viz veniċ jaz, prosi, prosi. s il-tib ta' barzak bi' krikara jiprofa' javanzal u dim per mestavjeressi per Ronaldo, Ronaldo at-tulman mbappe, mbappe na' affin ti' left stick gdripi imma. Ġwa għal juħu l ballun tajab yep ferm għasam li li gullet u bil jabda bil il-loba tijaw, il-loba kalma, il-loba ta, ta' passing perfett, il-loba ta' short passing, u kull cool, kalman cool, kollektit kif jgħidu. Hakimi, one-two pass ma' vjerra, jħedġi li mjera Ronaldo, arnajn bil ballun sipp il-pele, pele gullet, gullet sipp il, il u Ronaldo l-arnajn, n as serie tal-jessi moment once again kuna defending għandhom b-defending għetni l-jumma, l-axar ftit, defending għet ikun ħafna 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 effettiv l mizzoċ teams. Ekku, fil-fat, barzak kumandux din tip ta' defiza skur li diġa għala gol minn Gianluca Wek. naraw il-ħakimi jitla fil-ballun, naraw il-ġirja ta' gulit. Għod jitfa l-ura Marquinhos reset xelluk right. li tew, man kaj jgħsib tu sajt pero, gulit, -ja, -e -il pero -gulit, ma kienx. Għullit jenna xullu jgħab il-player, pero jisip il-għullit ma għuċu għal-ura jessena raw santa l-xie il-balun. Vjera, vjera għassam lej għullit. Għullit idawar fuq Ruben, Ruben għsib għajt fa balun il-qoddim, lej Pele, pele jiprofa jidur emek, jiprofa jisib xiftit tal-wisa pele, jitfa l-ballun lej gulit, gulit lejn pele, pele lej tewma, tewma jwaq fuq kanselo, pele, pele lej gulit, el darbohra gulit da jisib ta' ftit tal-wisa emek,

lob volleys u ma' disaster. It's really difficult biex tu sbiex t lob u ma' tal-ballu ma' jkunx mal-art. U r-rugfajna jessamim kien ċans. Kien daċċajn. Saċ ċans dubil. Impossibli impossible ma' vis-impossibli. tista s-sir imma daċċajn kif seħħet emmek n-istawnejdu. Kie ballun kien mal-art, l-ċans gbaru ma' li kien jiskurja. Proder kien daċċajn twil. U kien flow li u kol, ma kien xiet marart, kien jisu semi U f'dak il-kas, il-mekanik sa' dell-loba ma t diskur jad, just it's nerfed down to the ground għalla kli jena. Tini ta' pratikament ta' l-lowel leg, l-lowel leg ta' din il-konfront bejn tim ta' Birker Kara, ġifiri barza kontra tim ta' Santa Lucia Turbulence, nfakrukom li min jirbaħ mux din il-partita ġdina da' l-lowel leg, imma dawn il-konfront tija wek sfortunatament min jirbaħ, anzi, fortunatament għal min jirbaħ għada jilab kontra Mosta, pero min jitlef sfortunatament il-vjaċ tijow f'dan il-kampjonat jiqaf il-lum. Naraw il-Santa Lucia bil-ballun, il-rizultat parziali u ta' birkirkara xejn, Santa Lucia xejn, u l-fat, raġuni li jett rizultat parziali, xkull normalment, kull meta nejt rizultat parziali jisir xe gowl. Għazna l-ħaknejt il-rizultat, pup jiskurieċat. Naraw il-birkirkara, permesta pele, idur pele, lej vjera, vjera lej markinjos, markinjos lej Hakimim, mbappé. Marquinhos jaqleb il-direzzjoni tal-attak fuq Kanselo mill-low Vinicius, Vinicius lej Pele, pero Pele mek jitlef fil ballon kienet azzjoni sabiħ hemmek mill-naħa ta' Hamrun. ġifiri rapprezentati bar minn Barzak u s-Santa Lucia bil-possess tal-ballon. Marquinhos. Marquinhos Assam lej Vieira. sa' Puskas, Pele Ronaldo gullit bil-ballun. Imma n-teċi ta' tajab minn vjera, defensive li jitnej li jumma din jamlu l-loba prisa tajt kważi perfetta. Veri, veri good. Għetja l-u tajab ħafna vera. Naraw vera, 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 vera. Puskas bil-ballun għal-Santa Lucia, puskas, s-sib xiftit tal-wisa, emme idur l-ura profo vera, jira ballun tajab bil Ronaldo fin nofs Ronaldo s il-wisa, jisċu tija u l-ballun imur barra. Emmek barza kista jodda b-wahda kif Ftit tista' li rajna għal Ronaldo Jfalli Blanen minn dik il-pożizzjoni. Kienet diffiċli dar il-mod kif dar il-plejer bit Kieku kellu naqa' ċans f' kif ftit sekondi żejda, anke ftit sekonda zejda li jista' jippożiġinja ruħu aħjar il-body kien ikun aktar pożosiżinjar x'aktarx kien jidħol il-ballun. Luckily enaf għal Barzak kien il-ballun mar floli. Pero xorta t naraw it-terbi li nsaw. Xorta waħda pele, pele, pero mek men xwisa. Juhorġu tajjeb Berker Kara, Mbappe, Mbappe jela ballon fuq ħakimi. Il-qoddim, jitlef il ballon jirġa jihur il-ballon Berker Ronaldo jela il ballon tajjeb il-qoddim naraw pele, kux prepaġi jitħol waħdu fil-lasna mek, jitħol fil-kaxċaw, mek jider li l-azzjoni mek intemmet. Hessrem t-istatejt hekk kif santa Lucia rnexxilhom jerġgħu jirġo jiddu il-pussesta tal ballun azzjoni il-potenzjalment setet ukoll korral għu għemmek għat-tim ta' Birkir Kara. Narawissa oh, l-Santa Lucia. Et naraw u t-tito, ma jinkollu għadu maħat muħat jadżal. Vera, vera, għazzi, fil-minnet jara dal-lop, mu taħsib, għara biex taħsbu li marawom xtok il-plejer emmek, imma tal-li jette t-tito maħat ċansu għaran ta' taħd il-balun, għaxat għasmu, għajkollu jo pass għazin, jo għajkollu interċezzjoni minn plejer jħor, għallura it's kind of a dead ball biex niftemu. So, għalek jek taraw plejer jt jġri u għadu, ne, t-tito maħle, ma' saċikun, għasija ġolgo, bajli, għax 67 dawk. Forsi, Ma s ħaġa li normal slow il taċċima jidħol hej fejn taċċima zgħar u shaikon ent, wala minn minn daqil is-lejom jidru iż-onestà stedd fu sens fil-lobat nitkal movement. Stess body type. Meqna rawellazzjoni minnaħa ta Santa Lucia ħakim is Hakimi Diaz. Pele, għassam Ronaldo, Ronaldo Roberto. Perker mek, jitilfu l-ballun, njerġu, naraw Santa Lucia premesta Puskas, jitilabu l-ballun fuq Viera, Puskas, Puskas, Puskas lej pele, peret naraw Ronaldo f-pozizjoni tajba mek, jittadijħel Santa Lucia, pero jitlef l-ballun, testatijħet fl-axħar. Moment, mek, tenġet, testatijħet, moment. Ballun fit-tulħan naraw jek ixħammix l-ħarba Ronaldo, pero Markinjo semek janticipa lil Ronaldo għallura, kollox jirġa jibda mel ġdid għal team ta' Santa Lucia kum għaddew 75 minuta virtuali, ba' 15 minuta virtuali, Birker kara Santa Lucia xejn, dini għal leg tal losers bracket, pratikament losers għax tilfu ovjament il-konfronti taħħom aktar kmin il-lum, u għetna raw li rizultat parziali għadak ta' Birker kara Santa Lucia xejn. Naraw sal Vinicius Junior ma left wing jevvan sal qoddim Serja ta' finti jiprofa jaqbess il-kant s-sielo Perro jine xo li qassam l-ura tajjeb Lev jara wahdu għal Birker Kara u barzak awek t-statejt Ftit minuti u għal kemba Ftit minuti reali u iktar minuti virtuali Barzak Kawek jirna xxilu jiftaħ li skor f'dan il-konfront biex bekk issa rizultat parsa li kundak ta' Birkir Karawijħet Santa Luġieġeħin fakarkom li danu għabiss l-owel leg iġifiri baqa partita sħiħa. Stintlamp. U għattak ħafna good, good, session of passing fej wasal in jasal san nofs, eżat san nofs a kaxa zaħira u dim. U once again, Gianluca mat, matan ma xseta me ħajara xkin position tajjeb. imma ġast in jisib dak il-ħin, dak il-player, dak il-pass tajjeb biex għavantaċ wissa jinsab b'gol minn fuq il-barzak fuq Gianluca. Li fl-opinjoni kien u għer personal pus kasjat u U jieġi interċettatu waqqaf mid-defender tal... <st> Jitle fil-ballun emmek, f-pozizjon antipat pelle, pele jiftaħ il-ballun fuq poskas emmek, poskas, jiprova jidur poskas, pele emmek, wahdu pratikament, ma se taċi kif stajt fħal li ballun bħal dak, ma nistaċ nifem jien. Vinicius salber kirkara, gulit Marquinhos, Marquinhos Kanselo, kanselu ballon fit-tul Ronaldo, Ronaldo jitfa ta ballon taħi fin-nafsis tal-ġirja, mek forsi għi Kien, shen, na, kien na twilu, forseg, ballon kienxu daċċejn. Naqa twilu forsi Anka, direzzjoni tal-ballon, ma kienxu daċċejn l angolu Ma, ma kienxu daċċejn Ronaldo, so. Ronaldo mek bil-ballon, jizom berkirkara dani l-attak, jitfa ballon uħdjim, mek ġol Kasha, pro-intercetta Vieira, għal team ta' Santa Lucia, Santa Lucia, Ronaldo Gullet, jitfa' ballun il quddiem. Jabbat il-ballun Ronaldo. Ronaldo Idur fittex lil Gullet, Gullet ħajjaqleb il-ballun fin-nofs, pero hemmhekk il-ballun, il-pass ikun ħażin. U allura Birker Kara jihdu jieħdu l-possess tal-ballun ikun kanselo fuq Gullet, Gullit jirġiet fa balloni il qoddim mill-low li qasam lej Ronaldo. Ronaldo jara l-wisa fil-fat jina rajt il-player jiex Mbappé. Mbappé jitħol fil-kaxxemmek. Mbappé pero tista tajt B'saħħa. bis Bissaxha letteralment jibbotta l-player awek. Tintem din low l-leg bil-rizultat favur it-tim. Klopp. Dak, xħet jame klopp. Il-team ta' Kara mek jirbaħ din low l-leg ta' dan il confront vantaċ ta' goal muxej gol wieħed kif rajna f'dan il tornewa u dan il-kampjonat, pero xorta waħda emmek Barzak għandu ħossu meritatament li rebaħ dan il-konfront kontra Gianluca u għek Terbulens li għedin naraw jitkellem mal-coach Tio li huwa Christian infakarkom li Christian huwa rebbieħ tal-ewwel żewġ edizjonijiet ta' il-kampjonat BOV i Premier League u ovvjament qed il-pariri kif din ngħidu l-ewwel kif forsi ikun

ħafna. Le, le, le. Ma tanċ, naħseb il- insomma, il-barzak, aħna nġun fija, ġviri. Għadam il-ċans, għadu għem, ċert li għandu lajluna minn. Kristjan. Minn coach minn Kristjan. So it's, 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 it's going to be interesting. L-axħar loba tal-lum, l-axħar loba tal-lum, le? L-axħar loba tal-lum, eżat, l-axħar loba tal-lum. Pero abel ma għaddu għal l-axħar partita tal-lum, naddu għal ftit reklami.